F'erba' snin l-Aġenzija għas-Servizzi tal-Vittmi tal-Kriminalità kienet ta' spalla għal aktar minn 4,000 vittma, ewlieni fosthom bis-servizzi ta' pariri legali jew ta' appoġġ emozjonali minn professjonisti kif ukoll billi l-Aġenzija qed tassenja mal-vittmi persuna biex takkumpanjhom meta jitilgħu jiġdu l-qorti. Għal dawk f'riskju ta' vjolenza domestika hemm ukoll il-liġi li biha persuni f'relazzjoni intima jistgħu jaraw jekk issieħeb jew sieħba għandu storja ta' vjolenza domestika. Ma' dawn is-servizzi issa se jingħaqdu tnejn ġodda, wieħed minnhom servizz ta' childcare għal tfal taħt 3 snin biex il-vittma jkollha fejn tħalli lill-ulieda meta titla' tixed. Bl-istess mod minn għandu anzjani, persuni vulnerabbli jew b'diżabilità li jiddependu fuqu jistgħu japplikaw għand l-Aġenzija biex jinbagħtilhom carer ċertifikat. Iż-żewġ servizzi huma mingħajr ħlas u jkopru ftit ħin qabel u wara mal-persuna titla' tixed il-qorti. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija, Brian Farrugia, qal li s-servizzi l-ġodda tfasslu fuq il-bżonnijiet tal-vittmi sabiex jiġi assigurat li dawn jagħtu x-xhieda tagħhom mod aktar ċar u seren. Bħal ma llunċajna il-Linja Nazzjonali ta' Sapport tal-Vittmi tal-Kriminalità il-116006 issa wkoll qed nagħmlu pass ieħor il quddiem sabiex nkunu ta' assistenza għall-vittmi tal-kriminalità. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li s-servizzi l-ġodda huma tanġibbli u mirati lejn il-vittmi tal-kriminalità sabiex dawn tittaffirhom l-esperjenza negattiva li jkunu għaddew minnha.